Waqt l-edizzjoni ta' din is-sena tal-lob dinji tal-Special Olympics li saru f'Berlin, il-Ġermanja, li kienu ta' suċċess kbir għall-atleti Maltin tant li nkisbu b'kollox 32 medalja, 16 tad-deheb, 11 tal-fidda u 5 tal-bronz. U ċertament ta' sodisfazzjon għal ġenituri ta' Gareth Borch li rnexxielu jirbaħ 3 mill-medalji tad-deheb fiċ-ċikliżmu. Wara tant sagrifiċċji matul is-snin, Tony u Sandra Borch rakkuntawlna dwar l-impenn u d-dedikazzjoni ta' Gareth għal dan l-isport sa minn età żgħira. Aħna konna morru bir-rota, minn dejjem konna morru bir-rota, u għadna għaliex ma nibdawx nitrenjaw il-Gareth ukoll biex jibda jiġi magħna. U xajni l-rota, niżilni ix-xatt hawnhekk biex Zabuġa, u mal-ewwel badna ħan morru niġru miegħu bir-rota. U tal-lima, ta' mal-ewwel u risponda, mal-ewwel ura li għandu interess ħaxi xkanaturi normali u biex titallem ir-rota. Min fost 22 atleta Malti u l-Unified Partners kienu biss Luke Berg fil-bowling u Gareth Borch fiċ-ċikliżmu li rebħu 3 medalji tad-deheb personali. Beda jaqdef fl-2014 flimkien mal-ġenituri u ċiklisti oħrajn li l-kol saru ħbieb tiegħu b'rikbiet fit-toroq Maltin, imma mhux biss għax kellu esperjenzi fi Sqallija u f'Lago di Garda fl-Italja u Slovenja. Jitħarreġ is-sena kollha sajf u xitwa, għamel taħriġ mal-klab tal-Mosta f'Taqali u fit-Trakka ta' Ħalfar. 4 snin ilu ħasem fil-lob dinji ta' Abu Dhabi fejn ukoll kiseb l-ewwel medalja tal-fidda. Gareth, Sandra, qalet li triq fil-bidu deret għat-tela u mhux dejjem kienet wartu żgħar. Stqarret magħna li tagħmel kuraġġ lil dawk il-ġenituri li kultant jibdew jaqtaw qalbhom. Qalet li wara s-sagrifiċċji issa bdew jaqtaw il-frott. Sagrifiċċji jkun hemm dejjem imma meta tagħmilhom bil-qalb u tara li t-tifel mixi l qudiem u qed jirrispondi u qed jieħu pjaċir u jmur tajjeb, speċi laqas tibqa' qishom bħala sagrifiċċji. Għaltinna kif kien ipparteċipa f'kompetizzjoni ta' ċikliżmu għall-ewwel darba. Kienu kmini ġifieri kostu pjaċir tiegħu mhux kont inqajmu jien qed mela lajqu kmini immorru dawra rota qabel l-iskola. U dejjem insomma dejjem qisek iżid biċċa, u mbagħad kien imur ma' Special Olympics jiġri l-athletics, u mbagħad kont ngħidulhom jiena li dan promising fir-rota u hekk insomma, ma dak iż-żmien ma kellhomx coaches, ma kellhomx dik l-isport. U mbagħad konna tlajna Ċipru biex itellaq fil-ġiri f'xi National Games ta' Ċipru u kienu qalu li jisma' qalu li hawn xi competitions ta' rota, qalu li trid niddubbaw l rota u jieħu sem, qedtilhom hija mela lejjin, qedtilhom nippruvaw. U insomma selfuna rota minn Ċipru stess, meta ħadd ieħor kien hemm il-Griegi u hekk ġabu r-roti magħhom u da, u tellaq magħhom u ħa żewġ medalji silver. Illum il-ġurnata Gareth jaħdem ukoll ma jaqta' qalbu qatt. Minn barra s-sem tiegħu fl-Special Olympics u s-suċċess li kiseb huwa wkoll iħobb il-mużika u jdoq id-drums. Tlabna lil Gareth Borch jgħidilna xi jfisser għalih dan is-suċċess li kiseb u fuq kollox u għax irod ħajr lill-Special Olympics Malta li tawh din l-opportunità. Sodisfatt li bdieft fil-World Games bil-Gareth ta' Malta u għamilt ulu lil Malta. Grazzi.